Tnediet sejħa pubblika sabiex il-pajjiż jiżviluppa l-ewwel proġett fuq il-baħar ta' enerġija illi tiġġedded mir-riħ 12 mil nawtiku il barra mix-xatt Malti fiż-żona esklusiva ekonomika. Din is-sejħa tistieden lis-settur privat jidħol dan il-proġett ta' turbini tar-riħ. Dal-proġett se jiġu ġenerati 300 megawatt illi kapaċi jipprovdu provvista l-irterz tal-pajjiż. F'din il-fażi l-partit interessati se jkollhom l-opportunità jipprovdu prova tal-ħiliet tekniċi u finanzjarji tagħhom. Din l-informazzjoni mbagħad ħadd intuża sabiex jintażlu l-aħjar kumpaniji sabiex javvanzaw għal fażi li jmiss. Huma biss l-aqwa 5 kandidati li se jkunu mistiedna għal proċess ta' wara. Fuq il-bażi ta' dawn id-dettalji dawn il-5 kandidati se jintalbu jippreżentaw il-proposti inizjali tagħhom li jservu ta' bażi għal dialogu. Wara din il-fażi tisseħħ kompetizzjoni għall-aħjar offerta. Fit-tnedja ta' sejħa pubblika, il-Prim Ministru Robert Abela sejjaħ dan il-pass bħala wieħed importanti minħabba li fost oħrajn se jsaħħaħ id-diversifikazzjoni ta' Malta fil-qasam ta' enerġija u se jżid l-użu l-enerġija li tiġġedded. Irrimarka li l-viżjoni ta' Malta hija li tkun ċentru ta' enerġija nadifa fil-Mediterran. Fil-waqt li nista' nerġa' nagħti għal darb'oħra garanzija li l-politika tas sussidji fl-enerġija u fil-fuels se tibqa' hemmhekk imma mbagħad iridu naħsbu għall-futur ukoll, jiġifieri biex mbagħad ikollna dan it-tip ta' proġetti illi il-prezzijiet baxxi jitwildu b'mod naturali, jiġifieri jitwildu b'mod naturali li jkollok il-prezzijiet baxxi li għandna llum mingħajr il-ħtieġa illi tixħet is-sussidji għaliex il-proġett fih innifsu kapaċi jiggarantixxi dak il-tip ta' prezzijiet ukoll. Il-Ministru għall-Ambjent Mirjam Dalli fissa dan il-proġett bħala l-ikbar wieħed li qatt sar f'Malta fl-enerġija li tiġġedded. Il-Ministru Dalli qal dan il-proġett mhux biss huwa importanti għall-ġenerazzjoni tal-enerġija iżda se jkollu impatt ambjentali pożittiv u tisir b'mod li jelimina il-problema ta' skarsezza tal-art li għandna f'Malta. Sostniet li l-viżjoni ta' Malta anke fuq livell Ewropew hija li l-reġjun tal-Mediterran ikun iċ-ċentru ta' enerġija nadifa.